Għaddew 4 snin u 4 xhur minn mindu l-ġurnalista Daphne Caruana Galizia ġiet assassinata. Xhur li wieħed jistenna li pajjiżna jkun għamel passi ta' ġgant il quddiem favur id-demokrazija li ma tibdil wieħed jibqa' jistenna li jseħħ. Kien dan li ntqal waqt velja li saret fi 52 xahar mill-qtil ta' Caruana Galizia, organizzata mill-Għaqda mhux governattiva Repubblika. Il-kelliema saħħu li l-Prim Ministru bħalli kieku qed jilagħba li mhux jisma' minkejja li kontinwament jgħid li qiegħed hemm man-nies. Jilagħba li mhux jisma' x'inhuma verament talbiet tal-poplu Malti biex pajjiżna jimxi l quddiem. Il-President tar Repubblika Robert Aquilina qal li huma se jħallu lil ħadd jitradixxi lil Malta biex jaqdi lil kriminali u lil politiċi korrotti. Aquilina saħaq li fl-aħħar ġimgħat numru ta' persuni fil-Gvern u fil-Partit Laburista għamlu kuntatt mal-Għaqda u qalu li jinsabu ddiskustati bit-tmexxija tal-Labor. Kompla li Robert Abela u komdu jagħmilha mal-kriminali ta' Kastilja u anke jagħmel biċċa negozju ma' allegat kriminal fil-waqt li m'għandu l-ebda rispett lejn il-ġurnalisti.